Illum ħanaraw rivoluzzjoni fil-wearable technology li jaqralna l-vital signs jisima Umana T1. Bella kollox fl-Italja meta fl-Università krejaw Inka li tista' tistorja l-data. Persuna Maltija ra ovvjament il-potenzjal f'din it-teknoloġija u issa qed juża dit-teknoloġija biex jikkrea gadgets li jistgħu jgħinu għas-saħħa tagħna. Għaliex hija daqshekk rivoluzzjonarja di teknoloġija? Teknoloġija tagħna qed tipprova kemm jista' jkun iżomm il-kwalità tal-ħajja ta' dak li jkun li qed juża non-invażiva l-inqas possibbli. Li hawn bħalis on the market aw jew dawk li jużaw ħafna minn daw is-sensors ta' kellhom holter device li għadu l-isptarijiet kunu kbar b'ħafna wires. Għandna sistema tagħna li hija kellu lead free, m'għandix wire wieħed. Hija rivoluzzjonarja wkoll is-soltu għaw daw il-patches. Il-patch peress li jeda fuq il-ġilda u tiċċaqlaq qed tikkrea iktar ċans ta' infezzjoni. Aħna sistema tagħna nużaw dat tip ta' special tattoo sensor ngħidulu aħna, ġifieri huwa bħal temporary tattoos bħal meta konna tfal. Nużaw daw it-tattoos li jitneħħew fuqhom għal issir parti mill-ġilda tiegħek. Il-persuna tilbisha u tinsa li qed għaddejha tista' tgħix ħajjita normali fl-istess ħin qed tagħti kwalità ta' data informazzjoni li hija ħafna ogħla minn l-oħrajn. Palissa hemmhekk qed jipprintjaw it-tattoos imma kif tafu jiena naqra ta' żattat inħobb nipprova. Allura ħajamlu li wieħed nara kif jaħdem dad-device. Għadu kif beda l-proċess fej qed juża nanomaterjal biex jipprintja dawn it-tattoos. Darba dawn it-tattoos jiġu printjati jitfgħu fis-sħana biex huma jinġbu iktar. Ikunu lesti mbagħad ovvjament għall-pass limes li jiġu fuq persuna u mbagħad jinqabad mal-gadget li ħanaraw iktar il quddiem. Dan huwa t-tatu li għajweħlu fuqi, ovvjament darba huma jweħlu it-tatu mal-erja fej għaxxart, din naħa fej suppost edha hemm qalbi, nispera mhux edha naħal oħra għax ħajkolli narġa' naqxar, jaqbdu d-device u mbagħad id-device jikkomunika mal-ismartphone tiegħek u jibda jaqra l-vitali, issa nispera għandi kollox tajjeb ħa nara. Mela palissa huwa ovvjament tixxarrab il-karta ħalli tinqalat tatu pa tatu sa meta konna tfal. Emmi infatti tatu inqalat u issa qiegħda fuq. Dan huwa device li ħan weħed jiena fuq it-tatu li għadhom kif għamluli. Ġifieri m'għandi nagħmel il-line għall-pins. Da biss għandi bżonn nilbes, ġifieri jiena mhux ħajkolli xejn ingumbranti, nista' mmur ix-xogħol bih, nista' mmur nnowm bih għax huwa waterproof, ħa naraw jekk jiena hija healthy jew le. Għonek għaw l-ECG, għonek għandaraw l-heart rate u l-physical activity tijak. U da għet nistan aċċessaħ minn kull imkien jena, iwa panels u website. Għand aċċessaħ minn kull imkien. U ġifri jena u koll għandi l-option li nara mux bis fuq, għandax bot nistan nara kollox fuq l-app, ġifri jena għanki għat li għat għaddej u meċi. Għara juzer jiva. U kif nider, healthy, alright, jo? Mux ħażin. Mux ħażin. Din id-data kollha nista' nara jiena jista' jara t-tabib tiegħi kif ukoll iktar tikber id-data fuq il-cloud, iktar jista' jintuża r-riċerka biex isibu fejqan għal ħafna mart.